Il-Membru Parlamentari Ewropew Roberta Metsola qed tagħmel pressjoni mal-Kummissjoni Ewropea biex tinstab soluzzjoni għal pensjonanti tas-servizzi Ingliżi li mhux qed jirċievu l-pensjoni sħiħa. Hija bagħtet ittra lill-Kummissjoni Ewropea wara li kellha diversi laqat ma' uffiċjali brabta ma' dawn il-każi. Iltqajt ma' numru ta' persuni li jirrappreżentaw lil dawk il-pensjonanti li jkunu jaħdmu mas servizzi Ingliżi. U ma' dawn saret inġustizzja storika, inġustizzja li jiena mal-Kummissjoni Ewropea qed nagħmel appell u nżid il-pressjoni anki bħala Viċi President tal-Kumitat tal-Petizzjonijiet fejn hemm numru ta' petizzjonijiet miġjuba minn dawn il-persuni biex jistaqsu biex ikun hemm xi tip ta' rimedju bejn gvernijiet differenti, f'dan il-każ Gvern tar-Renju Unit u l-Gvern Malti, ħalli din l-inġustizzja tiġi rimedjata. Sissa għadu ma sarx hekk u jiena ser inkompli nagħmel il-pressjoni. Fl-2014 il-Kummissjoni Ewropea ħadet il-Gvern Malti l-qorti dwar in-nuqqas tiegħu li jikkoordina din l-iskema tal-pensjoni tar-Renju Unit, xi ħaġa li waslet għal staġnar dwar dawn il-pensjonijiet.